Huwa rekord l-ammont ta' oġġezzjonijiet li daħlu għand l-awtorità tal-ippjanar dwar il-proġett ta' żvilupp fis-sit li kien okkupat mill-ITS f'Pembroke, l-akbar numru ta' oġġezzjonijiet li għad tiddaħlu fis-sistema tal-awtorità. Fost dawn l-oġġezzjonijiet kien hemm dik tad-deputat nazzjonalista Kerel Aquilina li hu deputat elett mill-10 distrett. Fl-ittra ta' oġġezzjoni li ntbatet lill-awtorità, Kerel Aquilina jgħid li dan il-proġett jinjora l-kollox l-effetti negattivi li se jħalli fuq il-madwar u fuq il-kwalità tal-ħajja ta' residenti. Anke l-Kunsill Laburista ta' Pembroke qed joġġezzjona għal dan il-proġett fil-waqt li ftit tal-jimilu saret ukoll protesta mir-residenti. Il-proġett propost jinkludi torri residenzjali ta' 37 solar, lukanda ta' 17 solar, kumpless ta' xiri u anke kazino. F'kummenti lil Net News, Kerel Aquilina qal li fl-aħħar jiem daħlu żgur aktar minn 3875 oġġezzjoni għal dan il-proġett. Rekord ta' oġġezzjonijiet fuq proġett individwali, tant li anke s-sistema online tal-awtorità ma felħiġ dan l-ammont, sostna d-deputat nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kellu pożizzjoni ċara dwar dan il-proġett u jemmel li l-applikazzjoni m'għandix tiġi diskussa quddiem l-awtorità tal-ippjanar qabel ma tintemm l-investigazzjoni tal-Awditur Ġenerali li kienet mitluba mill-Partit Nazzjonalista.